Rapport ieħor tal-Greco mill-Kunsill tal-Ewropa kompla jikxef kif il-Gvern mhux jimxi mar-rapport li qed jiġbdulu l-attenzjoni dwar governanza tajba u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Fil-fatt, bħala dokument addizzjonali li ħareġ mat-tieni rapport ta' compliance fil-konfront tal-Gvern Malti, il-Greco wera kif minn Kastilja implementaw biss 8 rakkomandazzjonijiet minn 23, 7 ma ġewx indirizzati parzjalment fil-waqt li 8 oħra ma ġewx implementati. Għalkemm isemmi li saru avvanzi, il-Greco jgħid li hemm nuqqasijiet li għadhom qed jippersistu, speċjalment f'affarijiet li jaffettwaw l-integrità tal-operat tal-Gvern u anki l-korruzzjoni b'mod speċifiku fl-eżekuttiv tal-pajjiż. Fi kliem sempliċi il-Kunsill tal-Ewropa qed jiġbed l-attenzjoni u jwissi dwar l-operat tal-Gvern u tmexxija ta' entitajiet governattivi. Issa l-Kunsill tal-Ewropa ta' ultimatum lill-Gvern ta' Roberta Bella sa' Ġunju li ġej biex ifassal rapport dwar il-punti li għadhom ma ġewx indirizzati. Għalhekk il-Greco stieden lis-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa biex jikteb lill-Ministru tal-Affarijiet Barranin Malti u tinġibed l-attenzjoni dwar dawn in-nuqqasijiet. Tul is-snin meta kien fl-oppożizzjoni, il-Partit Laburista dejjem għamel kapital politiku minn rapporti li kienu joħorġu mill-Greco. Dan meta fi żmien il-Partit Nazzjonalista, il-Kunsill tal-Ewropa kien jikkritika biss l-aspett ta' finanzjament tal-partiti, waqt li llum il-Greco qed jagħmel rakkomandazzjonijiet serji dwar il-korruzzjoni u l-governanza.